Inselmilkom nilqawkom għal podcast ieħor tas-Satar, l-aħħar podcast għal dan l-istaġun bażikament. U llum se nkunu qed nitkellmu dwar l-edukazzjoni. Ma jistax jonqos u xekli mill-Fondazzjoni Satar nitkellmu dwar l-edukazzjoni. Qed taraw daqsxejn ta' bidla llum, iva kellna substitution kif jgħidu, kellna student li llum ma setax jattendi u minflok din id-darba se naraw lil Brian Kirkop mill-bidu. Ux veru. Min flok student. U le, ħna dejjem studenti nibqgħu ta'. Dejjem studenti nibqgħu dejjem nibqgħu nitalmu. Eżattament. Xek. Allura nitkellmu diskutu daqsxejn kollha kemm aħna flimkien minn flok jagħtina l-feedback fl-aħħar ftit minuti bħalma nagħmlu s-soltu. Għandna dawn tliet studenti, sorry, dejjem ngħid li erba'. Illum tliet studenti. U dejtek bħala student, Brian, mhux xorta. Għandna dawn tliet studenti ġejjin mill-iskola primarja ta' Raħal Ġdid. Jien nisimni Zajlin Magro. Jien jisimni Aisha Ħannaċi. Jien jisimni Luke McCallef. Ġej mill-iskola tal-primarja ta' Raħal Ġdid. Jiena nipprattika l-basketball u nħobb il-karat u nistudja l-percussion. U jien nipprattika l-futbol. Jien ġejt hawnhekk biex nitkellem dwar l-edukazzjoni. Jiena ġejt hawnhekk biex niddiskuti l-benefiċċji tal-edukazzjoni. Jien ġejt hawn biex nitkellem dwar l-importanza tat-tagħlim. Intom tħobbu għall-iskola. Iva, jien ħafna. Iva, kollha tħobbuha. Anka jiena toġobni. Toġbok, jaqblilkom tgħidu hekk għax għandhom teacher hawnhekk taħares lejhom sewwa tgħidu marra. Le, mhux veru. Naħseb veru, intom tħobbu titalmu, tħobbu tikkompetu, għal min forsi kien isegwi Satar FM. Daw kienu ħadu sem ukoll u x'hekk kontu ħadtu sem fil-programm vedu kontu mortu pjuttost tajjeb u fil-kompetizzjoni. Konna morna fis-semi-finals. Wasaltu fis-semi-finals, ekku. Mbagħad lift ovvjament ma waslu. Xorta ħadna pjaċir. Point wieħed imma. Punt wieħed veru kienu viċin, iftakar kienu viċin, kontu bravi ħafna vera kontu tajjeb. Allura issa nitkellmu daqsxejn dwar l-esperjenza tagħkom forsi fl-iskejjel, xi suġġetti li tħobbu ma tħobbux, li għandhom jiġu malma, l-opinjonijiet tagħkom daqsxejn dwar l-edukazzjoni ewwel nett. Għaliex hija importanti l-edukazzjoni? L-edukazzjoni hija importanti għax mingħajra la tikber biex issib xogħol tkun vera diffiċli. Okay. U tkun attent biex titgħallem ukoll. Orra, u għalfejn għandna titgħallmu aħna hemmhekk. Biex imbagħad meta nikbru jkollna xogħol tajjeb. Okay. L-edukazzjoni jiena naraħħa importanti l-ewwel ħaġa biex ikollok edukat u tkun biex tkun edukat, biex tkun kapaċi. Eżatt, biex tkun kapaċi biex tagħmel l-affarijiet. Pereżempju biex issib xogħol ma tkunx daqshekk diffiċli u biex pereżempju ħanejdu li inti trid tidħol ġo skola tajba università lek ma tkollokx l-edukazzjoni ma tkunx tista'. Proset, eżatt biex tavvanza anka fl-istudji tiegħek stess. Però intom semmejtu ħafna drabi ix-xogħol. Aħna nitalmu biss għax-xogħol biex insibu xogħol tajjeb. Le, nitalmu l-koll biex kif nieħdu ħsieb il-flus, inġibu l-liċenzja tal-karozza u kif ikonna familja. All right, mela inti qed tgħid nitalmu biex ikonna ħiliet skills ġodda bħal pereżempju titgħallem issuq karozza biex imbagħad tkun tista' tivvjaġġa minn post għal ieħor. Proset, semmejt inti biex titgħallem kif tieħu ħsieb familja. Ġifier mhux inti biex issib xogħol biss, imma nitgħallmu kif għandna nieħdu ħsieb il-familja forsi tagħna nfusna biex ngħixu ħajja aħjar. U anke meta f'kull imkien hemm tip ta' suġġett, il-matematika ssibu kull imkien, pereżempju biex tista' tmur tixxi għandek bżonn tuża l-matematika biex anke biex tsajjar għandek bżonn tieħu l-measurements. Proset. Irridu nitalmu l-suġġetti li nitalmu mhux biss biex nagħmlu l-eżami, mhux biss biex ngħidu għamilnihom mhux qegħdin l-iskola, anke jekk suġġett minn għalina ma nużawx. Fil-verità tiskanta, speċjalment qed jgħaddi żmien, kemm tibda tużah dak is-suġġett. Mhux veru, kif qed tgħid inti tiġi anke sempliċement riċetta. Anka l-Ingliż ikollok bżonnu, pereżempju l-lingwiet.
Per eżempju l-Malti u l-Ingliż. Dak ikollok bżonnu biex tista' tikkomunika ma tkunx li tmur l-iskola biex titgħallimhom dawk l-affarijiet ma tkunx tista' tikkomunika ma' nies oħrajn. U żgur, ġieli anke ċerti lingwi aħna jgħidu nasalmu eżempju t-tielet lingwa. Meta mbagħad ma nafx qatt forsi sifirtu mortu f'post fej forsi kontu kapaċi li titkellmu bil-lingwa tagħhom more or less. Meta sifirt l-Italja jiena l-lingwa nifhimha ma naqra tqil biex nitkellem. Imma l-minn diġà qed tgħinek li inti da. U tieħdu gost meta pereżempju tkun titkellmu ma' xi ħadd enwan tara sħabkom whatever u tkunu tafu dwar dak is-suġġett, tkunu kapaċi titkellmu dwaru. Iva. Tu pjaċirax, per eżempju, jekk isaqsik mistoqsija tifhem u tista' tirrispondilu u hekk ma tkunx tafu u mbagħad ikollu bżonn jgħidha ġo xi lingwa oħra. All right, eżatt. Ġifieri dik sabiħ li inti tkun titkellem ma' ħadd ieħor u tkun kapaċi titkellem dwar dawn l-affarijiet. Mhux veru. Brian. Interessanti li waqt u meta tmur tixtri, ovvjament, apart il-matematika titgħallem ukoll il-lingwi, għax tittara il-tikketti, xi jkollu u ma jkollux, titgħallem ukoll hopefully qed tuża l-istudju soċjali. Ovvjament irid insemmih naqra. Bil-fors. Bħala imġieba ma tqabbisx il-kju u dawn l-affarijiet, kif ukoll anke ċertu affarijiet ta' storja tal-kultura tagħna. Pereżempju, jekk għandek aptit figolla u marru nixtruha hemm żmien partikolari li tista' tixtriha, ma tistax tixtriha dejjem naħseb hux. Ija. L-iktar li tkun tista' tixtrija tkun l-Easter. Żmien lajt. U dik titgħallimha waqt suġġetti oħrajn. Per eżempju, bħalissa aħna fil-klassi fil-studju soċjali qed nitalmu fuq il-history fejn il-Maltin u t-torok l-istorja tagħhom kif sar. Per eżempju, meta bdejna nitalmu fuq il-torok u l-Maltin, jien ma kontx nafa qabel li ġew misqalija biex jgħinuhom. Ok. Ġaġa interessanti u li tisgħallem kopri minn fejn. Mbagħad xi ħaġa ħanatikom xi fun fact fuqu. Fun fact. Li meta huma t-torok tilfu imma huma kellhom ħafna iktar soldati mill-Maltin. Kull soldat kellu 5 torok. Għal kull soldat Malti kien hemm 5 soldati torok. Isa baqgħet imprinted hekk f'moħħkom din. Impressjonati bihom. U wkoll tilfu għax il-bjar valenawhom ġo bil-ħaxix mediċinali u bil-lejl kienu jattakkawhom allura jew u ġiet lajnuna u allura kellhom bżonn jitilqu lura għax huma kienu qegħdin jiġġieldu fis-sajf. U x'ismu kien dal-waqt is-sajf dal-waqt spiċċa, allura jiġi l-mewġ u kien ikissrilhom id-dajjes kollha. Allura kieku ma telqux kellhom bżonn jitilqu fix-xitwa kienu jinkisru d-dajjes. Jinkisru d-dajjes xorta waħda, so qabdu u irtiraw minħabba fek. Interessanti, vera interessanti. Isa ġbitkom l-istorja. Dik l-istorja ġiet l-assedju l-kbir, kieku ma ġara xek kieku ma jkollniex l-assedju l-kbir. Ekku. Għaw minn per eżempju l-history ġili jara naqra żejjed jgħidu l-history s-sembu xawet l-lum qed ngħixu riportani. Mux bil-fors, u anka, speċjalment anka kemm sabiħ, titkellem ma' xi ħadd forsi intom għadkom ħadd esperjenzaw, però ġieli tqajt ma' xi ħadd barrani. U jkunu jixtiequ jkunu jafu fuq Malta, isma' intom pereżempju kif dajju f'liema żmien qed tifhem. U vera tkun sabiħ li inti tkun taf u tkun kapaċi tgħidlu, mhux tgħidlu ma nafx inta buq, ma nafx kien qabel. Gwerra jien naf meta kienet il-gwerra buq. Meta ġew il-kuġini tiegħi mill-Italja, rridu jkunu jafu iktar history ta' Malta u kif ġara u kif għandna daw il-festi u hekk. Eżatt. U kont vera ferħana u li kont kapaċi ngħidilhom l-istorji. Eżatt. Mbagħad is-sabiħ tagħha wkoll li tqabbel l-istejjer pereżempju il-festi ta' Malta mal-festi ta' Sqallija u tara ħafna affarijiet simili li jidħlu f'xulxin u tinduna kemm l-influenza tal-antik qed naraw il-frott tagħha llum ukoll.
Ekku. Fej pero taħsbu li nistaw nitalmu iktar barra mill-iskola, per eżempju jiena m'għadniex imur l-iskola m'għadni nitgħallem ħafna. Tista' titgħallem meta mid-dar, tmur xi sports, meta tikber minn xi courses, tista' anke tkun miexi u titgħallem. Per eżempju semmejt mid-dar u tkun miexi, minn xiex titgħallem u x'titgħallem. Per eżempju, meta tkun miexi jista' jkun titgħallem li msħab ikun li għamlu xi tawlek, tkun tosserva, meta tosserva titgħallem ħafna. Proset, x'kont ħatejt Luqaw Zajlon? Ukoll nistgħu nitalmu mill-esperjenzi tal-ħajja. Interessanti ħafna. Xi għandek l-esperjenzi tal-ħajja hekk jew x'kienet kellek xi ħaġa li vera? Per eżempju, meta inti tkun xi ħadd, per eżempju jkun waqa' żela u inti tgħinu biex iqum, per eżempju. Okay, all right, yes, proset. Tista' titgħallem ukoll meta ssifer. Iva, meta nsifru nitgħallmu ħafna dwar kulturi differenti. Titgħallem fuq xi jagħmlu li jeżistu. Per eżempju, dis-sena mort l-Islanda. U tallimt li hemm jisom ġebel, jisom troll. U qabel ma kien hemm in-nies, kien hemm dawn it-troll. It-trolls? Okay. Iceland, L-Islanda. Xi ġmien, kemm inħobb, kemm jogħġobni nixtieq immur. Kemm sabiet titgħallem dwar kulturi differenti, anke l-lingwa tibda tisma' naqra mhux ħadd titgħallemha billi tmur hemmhekk kompletament, imma tibda tisma' tiġi familjari magħha. Jien anke meta ġiet il-familja tiegħi minn l-Italja, għallmuni iktar l-Italjan u huma talmu wkoll għax waqt li bdew iduru ħadthom darba l-imdina. Ejja. Daqskemm kellna history u hekk. Bdew jisom ġabu ktib żgħir u bdew jiktbu xi fuq l-affarijiet. Għax qalu li irrid inkun naf kemm nista' biex imbagħad meta mmur l-Italja ngħidilhom xi tallimt. Proset, ekku, dak is-sabiħ meta tiġi lura anke meta ssifer u titkellem ma' sħabek, daw vera interessanti eżempju li tgħid li inti wkoll dwar dawk. U titgħallimhom kollha mill-esperjenzi. Eżatt. Mhux bil-fors mill-kodba tal-iskola. Eżatt. Hemm differenza bejn titgħallem mill-kodba u titgħallem mill-esperjenza. U meta titgħallem mill-esperjenza nemmen li tiftakara iktar, inħoss li għalmenu tiftakara iktar, meta tesperjenza xi ħaġa aktar milli ġest tismagħha jew qrajta fuq ktieb, titgħallimha iktar u tibqa' iktar f'moħħok. Intom taqblu però ma' suġġetti kollha li jiġu magħalma fl-iskola? Iva. Magħhom kollha taqblu, m'hemm xi wieħed li tgħidu eżempju dak istrina naraħ naqra żejjed. Tistgħu tkunu onesti ħadd ma ħajrabja magħkom dawwari. Le. M'hemm xi suġġett li taraħ żejjed. Le, jien ma naħsibx li hemm suġġett li għandu bżonn jonqos, imma naħseb hemm xi suġġett li għandu bżonn iżid. All right, bħal pereżempju il-mużika mhux inkantaw biss, indoqqu l-istrumenti wkoll. Għax Luk jidoq il-percussions, mhux veru. Għal tixtieq li titgħallem forsi ddoqqu fl-istrumenti, iva, proset għaliex. Għax l-instrumenti jekk tibda titgħallmu sabiħ jista' jkun li jkollok talent u tieħu pjaċir iddoqqu. Ekku, flok li għaxa aħna ħafna drabi mmorru wara l-iskola biex nitalmu daw l-affarijiet, però sabiħ kieku forsa jkollna naqra introduzzjoni iktar minn naħa tal-iskola. X'iktar? Għajxa taqbel ma' suġġetti kollha? Jien naqbel ma' suġġetti kollha, imma hemm suġġett wieħed li ma tantx nieħu gost immur. Alright, li hu il-PSD ma tantx. Veru. Imma jiena kieku inżid suġġett ieħor ikun jażlu tip ta' ikun hemm jisu tip ta' sport. Għax issa Pawla Primary deġa għandna PE kuljum. PE kuljum tagħmlu tajjeb. Meta noħorġu barra kieku jiena kieku nixtieq li jkollok jisek tażel xi sport mal-ewwel tas-sena. U minflok toħroġ barra
tmur titgħallem dak l-isport waqt l-iskola. Per eżempju, deġa għandna l-futbol, Eħe. imma kieku jżidu kif iħopplu il-karat u forsi naqra basketball. Ġviri flok per eżempju tamel Gymnast. pi kull-jum, tamel darbtej pi ġenerali. Umbat it-tlet darbit l-oħra per eżempju l-sport li tkun għazilt. Interessanti, veru interessanti. Kif jagħmlu fil-lingwa fis-sekondarja, jkollok tażel lingwa titgħallmu matul is-sena. Fimtek. Isu clubs. Jkunu clubs. Issa Ġanna fis-sekondarja futbol, probabli ħajkolkom ukoll, ħajkol hemm iktar. Per eżempju, la sal anka l-primarja jkollhom. All right, ok, għax ta' għandek xi ħbieb hemmhekk. Hija. Ok, all right, tajjeb. Inti, Brian, kieku kollok żitt suġġett. Kull suġġett huwa importanti. Aħna rridu nżommu f'moħħna wkoll li l-edukazzjoni ħanejdu hekk daħlet millix ħafna żmien. Kien hemm żmien intom bħala età kemm għandkom? 10 snin. 10 snin. Kien hemm żmien li kienet bil-fors sa xi 10-11 sena fl-antik. Għanna teacher jisimha Miss Sandy u qalet lilna li qabel fi żmien għax kienet fi żmien omma kienu jagħmlu sal-year 6 skola mbagħad jitilqu jaħdmu mal-ewwel. Eżatt. U tara, allura għandna bżonn aktar suġġetti biex aħna nitalmu id-dinja li qed tinbidel illum. Meta kont żejr jien computer Ma kellhomx. Eżatt. kien differenti, ħanejdu hekk. Kważi ma kellix ma kien differenti. Jien naħseb ma kellhomx wet jiddejjajaj Fem dak iż-żmien kien jaħdem b'affarijiet li llum huma naqqas immaġinaw biex tilab logħba Avvanzati l kwarta sakemm tillowdja. Żgur. Biex taqbad mal-internet aħna per eżempju, jew taqbad mal-internet jew tkun fuq telefon. Tittażel. Jekk tkun fuq telefon ma tistax taqbad mal-internet, tkun fuq l-internet ma tistax taqbad mal-telefon. U anke f'dak iż-żmien xi ħadd wieħed seta' juża l-internet u mbagħad l-oħrajn ma setawx. U mbagħad l-internet kien vera għoli. Żgur. U issa naqsulu l-prezz, imma anke ħajibdew iżidulu. U per ħanejt xi ħaġa fuq il-ħajja, ma nasib li hemm ħafna tfal li jaħsbu fuq, imma l-inflation jiġifieri jżidu l-prezz tal-affarijiet. Imma l-prodott jiġi jiżar u jitnaqqas. Proset, il-laħwa da podcast ieħor għad-darba li jmiss u għal-istaġun li ġej. L-inflation. Għanġibu l-għajxa tamlinna speech fuq l-inflation. Tazzi, Brian. Li toġobni li dil-kelma inflation minn fejn tallimta? Tallimta mhux mill-YouTube ġewek, tallimta isa fil-ħajja meta bdejt nara. Umbat, meta bdejt nara li l-prodotti bdew jiġu iżar, umbat jitlaw iktar nejdu, mada, saqsejta mada, u xinu ma għalet li dak jgħidu l-inflation, u issa bdiet toħod li ġo moħħi li konċi 8 snin. Xogħol il-mami mela. Tinduna li allura l-istudenti u aħna ma nitalmux biss mill-iskola, nitalmu. Madwar il-ħajja. Jekk nħadmu rasna qed nistgħu nitalmu l-ħin kollu. Iva. Mill-YouTube u minn postijiet oħrajn nażlu dak li qed itina xi tagħlim, ħalli mbagħad nistgħu nużawh x'in nitkellmu ma' sħabna. Eżatt. Minn kollox anke sempliċement tmur tixtri pereżempju jiena fost l-iktar affarijiet li tallimt huwa meta kont nosserva pereżempju inti semmejt il-mami, kont nosserva eżempju il-mami sajjar. Idu kif tallimt is-sajjar, nosserva l-mami. Kif tallimt kif għandek tnaddaf, nosserva l-mami. Immur nixtri magħha pereżempju, so nibda nitgħallem l-affarijiet kemm jiswew, kif għandek tagħmel id-differenza kif qed inti. Jiena nosserva kollox, per eżempju, għed tagħmel is-sajjar. U issa jiena tallimt insajjar, għandi ħafna ikel tradizzjonali minn fejn jiena, għax jiena nofs Maltija u nofs Tunezina. U ħafna l-ikel li jom mit-sajjar nosservaħ, per eżempju, għanna tip ta' dish. Jisimma ġilbena, tkun jisa stuffa. Xejdula? Ġilbena. Ġilbena, ok. You pronounce it really good, process. Tara, xabbaħta ma' ġulbina. Nimmaġina mux l-istess, ġulbina ma nimmaġinax Nikola. Tkun stuffat. U jkollha l-piżelli, l-patata u tista' tagħmilha jew bit-tiġiġ jew bil-laħam. Jiena preferija bit-tiġiġ għax tiġiġ. Kwieta għax nitlaq il-barra ħallikom titkellmu waħedkom u mur niekol. Tiegħi sajjar like dishes. Bomba għal-wara ejja ħaffu tkellmu li għadkom dajdu ħammuri jiena. Morru niklu. Ħammuri stidan uħu bidejħa u Brian. U issa jiġi wkoll, issa jiġi Brian ukoll. Mhux kulħadd jista' jiġi.
min irid jiġi. U anka issa meta mmur għantib taħanu tħfat l-iktar oġġett li nixtri blament jiġifieri t-tiġiġ minn fejn nixtrih jiena il-koxxa €1.10. Importanti, u kull koxxa ma tagħmilx differenza kemm kbira. Jimmeġi jew kollox u nibda naħseb u naħfdu l-prezz. Ħalli mbagħad meta mmur biex insajjar jiena deġa nkun naf nagħmel il-mezz biex nara kemm għandi bżonn nġib il-flus u għal xiex u x'se nixtri u hekk. Wise, Isma' x'taħsbu dwar il-ħinijiet tal-iskola? Jien naħseb li l-ħinijiet tajbin, joġbuni. Ma tiġi iktar hekk ħin l-iskola. Naħseb 6 sigħat l-iskola biżejjed. Mhumiex wisq imma. Mhux ħafna. Timmaġina tagħmel inqas. Tixtieq kieku jkollkom inqas ħin l-iskola? Le, ma tixtiequx tkollkom inqas ħin inti għax. Jiena kieku peress li jintransport u issa sarna ndumu ħafna. Għax issa nagħmlu xi satej jew sija u nofs nistennew. Dak naqħin żejjed. U kien kieku nippreferi kieku naqsuha b'nofsija. Nara ħaħjar għax tal-transport jista' jmorru naqra iktar kmieni. U min ikollu iktar activities bħali. Għax jiena issa qed nieħu kedda kbira biex inlesti fil-ħin. Għax insajdu naqra iktar ikolli ninħasel u nlesti. Allura nippreferi iktar kieku naqsu b'nofsija. Ħalli min ikollu extra activities jista' jmur fil-ħin, mhux ikun naqra tard. Iva, ma dik iktar problema ta' trasport milli tal-iskola naħsebux. Jiena naħseb li hu tajjeb il-ħin. Naħseb li tajjeb. Għax jekk jidhom ħafna mbagħad mhux ħajkonna nagħmlu xogħol ħin biex nagħmlu x-xogħol tad-dar imbagħad. Eżatt. Jekk ikollna ħafna affarijiet matul il-ġurnata. Okay. U jekk itukom aktar ħin u ma jitukomx homework imbagħad. Ġri tamlu eżempju sija żejda u nofsija żejda, ma tagħmlux homework ikun dejjem classwork biss. Mbagħad xorta rrid nistudja jien. Ġordi jagħmlu extra ħin. Imma fuq l-opinjoni tiegħi naħseb toġobni iktar l-idea li jkollna sija iktar. Għax ġieli d-dar ma nleħħax. All right, ġifieri inti tajt tagħmel si iktar hemmhekk biex tagħmel il-homework jew il-xogħol li jagħtukom hemmhekk. U x'hekk. U forsi jkollok, fimni mhix dejja ħażina jkollok forsi pereżempju l-għalliema li tgħinek, forsi ġenituri mhux dejjem ikunu jistgħu. Jew nies oħra ħabu xorsi mhux l-għalliema li jkunu ta' dik l-iskola, ma jiġu nies oħra qisu privat li dejjem ikun inkluż. Ikun tutor dak ikun apposta jħallsuh il-ġenituri u jgħinukom. Imma il-ħinijiet tal-iskola hemm pajjiżi anke Malta f'dak iż-żmien kienu jdumu sal-4. Imma mbagħad kienu jmorru d-dar ikollhom nofsija jieklu u jlestu naqra iktar affarijiet. Mbagħad immorru. Pereżempju fl-Italja il-kuġin tiegħi żgħir tal-primarja jagħmlu għal iktar idumu sal-4 ma jdumux sa satej jew hekk. U mbagħad sa sekondarja Nur qalet li iddum inqas, iddum sa satej u nofs jew sa tlieta l-iktar. Imma skont li ma pajjiż għax hemm ħafna pajjiżi li għandhom ħinijiet differenti. Pereżempju jiena tissemmu din niftakar li fil-year 6 kienet l-aħħar sena tiegħi qabel għamilna junior ICU, dak iż-żmien konna nagħmlu junior ICU. Every Monday kienu jżommuna sija ekstra u t-teacher tagħna stess kien jagħtina qisu privat. Jisu xaħġa ekstra peress konna wasalna għall-aħħar eżamijiet. Naħseb kienet inizjattiva pjuttost tajba. Immaġinaw hekk mqar tagħmlu darba fil-ġimgħa sija ekstra, tagħmlu jisu privatek. Mbagħad ikollna aktar ċans nippreparaw ruħna għall-eżami. Għax forsi mhux kulħadd jista' anke finanzjarjament il-privat mhux b'xejna biex timur sija privat fil-ġimgħa trid iżid kemm 20 euro ma kemm jiswew. Jiena l-ħabiba tiegħi għandha bżonn il-privat għax tbati biex titkellem bl-Ingliż u tbati ħafna iktar biex titkellem bil-Malti. Issa omma deġa offrit li biex nejna tħallasni jemettila li. Lek trid nejna jiena, mingħajr ma tħallasni mingħajr ma xejn, ma mbagħad indunajna li waqt li qed nejna naqra f'dawk l-affarijiet dejna nitkellmu naqra iktar milli nagħmlu x-xogħol. Allura kellna bżonn
kella bżon tixxi sorry, Tħallas. tħallas tutor, mux tixxi tutor, ma dak xi Xaħġa miskina offritta, imma mbagħad il-paroli fuq affarijiet li m'għandhomx jaqsmu l-iskola ħa naqra over. Tiġri normali, tiġri anke aħna bejnietna tiġri di. Ma kienet qed tagħmel ħilita biex tgħallem ukoll. Provat. Ġifieri. Provat għal-mehnu. Issa, mbagħad kienet mara, qed tfittxi tutor. Issa di tifla żgħira Filippina, ma tifhimx bl-Ingliż u ma tifhimx bil-Malti. U jien qed niġi mid-dar nara tgħidli hello. Can I talk to you for a minute? Imur nkellima, nispiċċa tgħidli if you can you tutor my daughter twice a week? I will pay you €25 each lesson. Ma jien ma laħħax, mamma mija bil-basketball u l-iskola u l-homework. Issa l-qoddim prova, titħajjar issir teacher. Jiena daġa għasiltu l-karrier żgħir tiegħi. Ejja, ġinu. Għax naf inħit u nagħmel ħafna mill-ħin tiegħi inħit. Okay. U allura xtaqt inkun designer u naf il-basketball. Issa, Deġa pjanajt ħajja tiegħi. Nesta, intom x'tixtiequ ssiru għadik bistandi kuriżità. Jien nixtieq insir xjentist għax inħobb ħafna nesperimenta. U koll inħobb ħafna sens għax mhix siri jgħallem il-biology, sixth form. Għarrajt, influenzat naqra mill-familja, xek, ċentist. U jien nixtieq insir, meta nikber nixtieq insir veterinarju li opera. Vet surgeon, ġifiri, wow, fuq l-annimali, l-laħba tħobb ħafna annimali. Iva. Isma, x'għandu s-suġġett favorit tagħkom, għandi kurzita sa. Xjenza. Ix-xjenza wkoll, ix-xjenza. Matematika. U koll Il-mezz. il-matematika u l-mużika. U l-mużika. Jien kieku kelli bżonn nasel suċċett l-iktar li joġobni, kieku kun l-Ingliż, għax vera nħu gost nitalmu l-Ingliż u tajba fih ukoll. U ħafna mit-tfal li jgħidu hekk naqra l-PE għax nieħu gost nagħmlu naqra iktar eżerċizzju għax hemm ħafna countries, pajjiżi li batiju b'naqra obesity. U Malta hija waħda minnhom. Allura tajjeb li għamilna aħna fil-Pawla Primary li għamilna PE kuljum biex it-tfal jistgħu jagħmlu naqra iktar eżerċizzju. Proset, vera idea tajba. Isma, x'jagħmel, għax intom semmejtu l-suġġett favorit tagħkom, x'jagħmel lezzjoni interessanti, x'jagħmel l-allim, ġifieri li għalikom tgħidu wara dak l-allim vera joġobni għax hekk. U l-lezzjoni, x'isir f'ċerti lezzjonijiet li vera joġobkom? Għax jiddedika biex jgħinna u wkoll jikkoreġejna fejn nagħmlu ħażin. Alright, ġifieri meta taraw għallim dedikat li jikkoreġi fejn, ġifieri jagħti kaskom ħanejdu hekk straight and plain. Jien joġobni għallim meta joqgħod jiċċajta magħna u hekk xi ħadd joqgħod pastas jikkoreġih. U ma jittinix ħafna xogħol f'daqqa, il-lessons jaqassamhom. Alright, tajjeb, inti bilanċ, toġbok il-bilanċ ta' papers għallim li jiċċajta ma meta kollu bdon jikkoreġi. U mhux ħafna xogħol, tista' nkellmu għadwara, kif joġbok inti għalli? Jiena qiegħda ferħana bl-isser li għandi bħalissa. L-ewwel ħaġa u ċajtir imma disċiplina għandu. Per eżempju, jiena meta għamilt żball fil-kompoliment tal-Malti, mhux jħalliju lna l-iżball u jiġu jimmarkakilna ħażina, jorina l-iżball u kif għamilnieh u jagħmlulna corrections u hekk u jiena nara għallim tajjeb ikun ċajtir passier, jkollu d-disċiplina u jkollu l-paċenzja għax ikollok bżonn ħafna biex tkun għallim u tkuħu gost ma' tfal, joġbuk it-tfal. Ma tiddeja xogħol għax lekka tkun għallim għandek bżonn tkun toqgħod ħafna ma' tfal. Proset, veru. U l-lezzjonijiet jiena li joġbuni l-iktar tkun group project. Proġett normali. Online lessons u PowerPoints. Alright, online vera joġbuni. Wow, ok. Meta jkollkom project jew group work. Sabiħ
semmewx dwar l-allima. Allim meta tjallem ħafna drabi qed jallem mill-qalb. Issa, meta jallem mill-qalb tinduna kemm hu dedikat, tinduna kemm hu qed imur over and above xogħlu biex tgħin lill-istudenti. U jħossu għadi. U t-tfal iħossuha. U fl-iskejjel tagħna tara ħafna allima li qed jagħmlu mingħajr ħafna daqta trombi, ħafna xogħol biex jgħinu l-tfal. U t-tfal ma' żmien jirrealizzaw kemm hawn teachers li qed jippruvaw jgħinuhom biex jimxu l-qudiem. Hopefully jindunaw ukoll kemm għandna bżonn teachers u la jikbru forsi ikunu jixtiequ jsiru għalliema huma wkoll. Eżattament, issa minn dil-mejda ma ħadniex għalliema. Dik il-problema. Ma ħadniex għalliema minn dil-mejda, ma konvinċejnihomx. Imma kull ħadd għal triqtu kif jgħidu, ġbir. Eżattament. X'għaġbok iktar fil-lezzjonijiet, hekk meta x'tagħmel lezzjoni interessanti għalikom? Li dejjem nitalmu xi ħaġa ġdida u pereżempju fix-xjenza jkollna esperimenti u projects u jagħmlilna quizzes. Quizzes, kemm inħobbhom il-quizzes jiena. Insomma, klir li tafu x'konna nippreżentaw il-programm tal-quizzes. Ġifieri jiġbuk affarijiet li huma hands-on ngħidulhom, ġifieri qed tagħmlu xi ħaġa bħal esperimenti, bħal group work, inti semmejt field work l-ewwel, mhux veru wkoll. X'jiġbok iktar kif tkun lezzjoni sabiħa għalik? L-istess bħal għalluk fil-verità. Affarijiet esperimenti, affarijiet li tagħmlu xi ħaġa bidejkom. Tiftakru xi waħda partikolari jekk forsi vera għandkom xi waħda f'moħħkom jagħmlilkom xi teacher jew xi lesson li vera tibqgħu tiftakruha hekk għandek. Is-sena l-oħra waħda li ħaniftakar is-sejt tagħna sajjarna laġin pesto u kellna l-ħabaq u għamilnik mill-bidu. Pesto intom. Mill-bidunet. Wow. All right. Jiena l-iktar lesson li toġobni li kont għamilt fil-year 5 illi meta mhux lesson imma kif tagħmilha lesson jiena l-iktar li toġobni. Meta aħna bdejna nagħmlu xjenza. Jiena namel il-projects ukoll id-dar, namel jisom l-esperimenti, per eżempju, għaw esperiment vera komuni, kun il-baking powder u l-vinegar jamlu jisom explosion zaħir. Imma l-iktar lesson li joġobni fil-year 6 li fil-year 5 li jamlilna ser Ertin, kienet tat tisjir imma ħatna vera gost meta ġejna hawnhekk il-sena l-oħra. Meta mor ġejtu għal-quiz. Lesson zaħira fuq il-grammatika u hekk. Eżatt, għal-quiz, dak affarijiet li tibqgħu tiftakru. Ukoll lesson oħra li oġbitni s-sena l-oħra kienet outing meta ħaduna nomu l-kottonera. Nice. Ver. Li kienet oġbitni kont fil-year 5 ma' s-serjertin. U konna minna l-kap telefon. Li tamlu ma' minnek Niftakara. Konna mlu tu konna zaħar. Naxxir, kont t-tkellmu Jiena. Kenna 3 esperiment. Il-żomuha sikkata. Waħda hekk nafsuha u nħalluha lus. Okay. X'kien differenti? Li meta tkun lus u da mafusa ma joħroġ xejn sound. Imma meta tkun istreċċjata ħajoħroġ ħafna sound. Joħroġ iktar. Eżatt, ħafna ħjar. Kont rajt film żgħir jiena u għamlu l-istess ħaġa li qalu Luku Zajlin. Vera. Telefon. Eżatt. Kienet tadda. Ukoll ġili namlu per eżempju xi games u s-sertana jħobb per eżempju illum m'għandniex homework. Itina naqraw ktieb u l-għada joqgħod jistaqsina mistoqsijiet fuqu. Alright. Tu għostik taġbok. Tajjeb, għanna s-sera unnek ġviri josserva kull ħaġa li tjgħidu. Iżma ħantikom naqra xenarji, għax dejjem nħobb impoġġikom naqf pożizzjoni ek partikolari. Immaġinakom il-ħaqtu Ministru tal-Edukazzjoni u tistgħu tagħmlu bidla waħda fis-sistema edukattiva.
xi tkun? Per eżempju, tneħħu l-eżamijiet, iżiduhom, tibdluhom, iżidu suġġetti, naqsu ħin, anything. Li jkollna aktar lezzjonijiet li jkun fiha t-teknoloġija. All right, lezzjonijiet li jinvolvu iktar teknoloġija. Per eżempju, titgħallem kif tuża computer. Iktar, ok, all right. Jien per eżempju, jew nagħmel xi eżami ieħor. Iżżid eżami ieħor? Ta' mhux studju ħajħu gost soċjali. Jew inkella fl-iskejjel jagħmlu xi pixxina. Għax inħobb imur jnomu wkoll hekk jitalmu kif jomu tkun naqra ħjar. Ħalli meta jmorru jomu fil-ġebel ma jkollhomx bżonn nudel, jistgħu jomu frili. Bronżawx il-nudel. Tix tagħmel Ministru. Jiena kieku kont il-Ministru tal-Edukazzjoni. Niġbor naqra iktar idejat mit-tfal għax lekk ħanamel deċiżjoni jiena. U ma joġbux it-tfal tkun għaxej għamiltu d-deċiżjoni. Proset. L-aħjar li kieku tagħmel tiġbor naqra idejat mit-tfal. U tuħu jisu votazzjoni żgħar tal-li ma idejat joġbukom l-iktar. Proset. Imma jiena inbidlel xi ħaġa waħda nagħmel pixxina kif qalluk. U nqed basketball court u jkollna basketball coach kif għandna fil-kort tagħna. Ukoll mela all air conditioners, daqsol ta' jispikom jessiru ministra ħatfalluna. Palma għalet Aisha minn flok basketball court jien nixtieq tatami. Tal-karat fejn nitrenjaw fuqu. Ok. Jitrenjaw fuqu, meli anka l-ġiġitsu żajlen fuq tatami. Wow. U kol kieku kont inkabbar il-klassi ħalli jkun hemm aktar spazju u fis-sajf nżidu l-AC. Naqbel. Inti Brian jekk tilħaq Ministru, hemm dejn ejja. Nifqu fejna din. Il-biċċi din għandna ħafna idejat dwar kif intejbu l-edukazzjoni. Ħafna qed jitkellmu dwar il-bżon li tfal jitalmu ħafna affarijiet, skills differenti, ħiliet differenti li dal-ħiliet jgħinuhom fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Per eżempju, kif tapplika għal credit card jew affarijiet ta' flus, kif tqassam il-flus, kif tifhem x'inhuma affarijiet li għandhom x'aqsmu ma' inflation. Oħrajn jgħidulek hemm bżonn nitalmu anke kif tibdel tajjer. Affarijiet li basic skills li ħafna drabi mhux kulħadd għandu ċans jitgħallimhom mingħand tal-familja. Importanti li fl-edukazzjoni aħna naraw opportunitajiet li għandna qudiemna. Mhux kulħadd tajjeb biex isir xjentist u mhux kulħadd tajjeb biex isir designer u ħajjat. Niftakar sew u vet surgeon. Eżattament. Għaw oħrajn, studenti oħrajn li forsi jixtiequ jsiru mechanics. Jew għallim, jew bennej. Kull student literalment għandna ħalluh fil-libertà li jagħżel dak li jixtiequ. Kultant naraw li sa year 11 student fl-iskola obbligatorja għandu jitgħallem l-affarijiet li huma l-bażiċi biex imbagħad jimxi l qudiem. Importanti li niftakru li kull student għandu potenzjal. Il-potenzjal li għandu, ovvjament, isek għandek fjura, mhux kull fjura tiftaħ fl-istess żmien. U bil-mod il-mod, ovvjament is-sabiħ tagħhom huwa li jiftħu meta jkun żmienhom. Eżatt. L-aħħar mistoqsija, x'taħsbu dwar l-eżamijiet? Jien naħseb li eżamijiet bħal kif huma tajbin imma nixtieq li jkollna eżamijiet ta' studju soċjali. Semmejtu. Għax it-tfal hemm xi affarijiet jitalmuhom u jispiċċaw jinsewhom. Okay. Mbagħad meta tibda s-sena qisu bdew dik is-sena. All right. Allura tfal forsi jistudjaw ftit. Naħseb li huma tajbin imma xorta ħajżidulek naqas stress. Yes.
Għandek raġun. Iġifieri inti avolja forsi jżidu lek stess, imma taħseb li. Per eżempju, tkun preparat. Imma xorta jkollok naqas stress. All right, imma xorta temmen li għandhom isiru. Ija. Avolja jkollok stress, okej. Jien nara dwar l-eżamijiet naraħħom vera importanti. Tkun jisa jiena lija lek nistudja kif nagħmel fil-year 5 u fil-year 4. Naraħħom jisom kwizzajr biex tara x'tiftakar u tara lek inti xtajjeb biex tkun tista' tmur sena oħra biex tara lek għandek bżonn iktar għajnuna jew inqas għajnuna. U l-eżami naraħħom importanti għalija. All right. Għax jamluk, tiftakar iktar u ma tinsjumx mal-ewwel kif qed tinsa. Per eżempju għamel lesson isser. U aħna s-ser ta' jomilna tests darba fil-ġimgħa. U ma tantx ikollna bżonn nistudjaw ħafna. Somma le. Għax bidaw kif-test nippratikaw. U kif qal is-Ser Brian li qal li sajjeb li tkun taf tbiddel tajjar u hekk ikun hemm skejjel apposta. Raħal ġdid qiegħda. Hemm skejjel apposta tmur fil-form 5. L-LP. Da. Per eżempju, kif se nażel jiena kif tkun designing. Eżatt. Kif fil-verità anke fis-sekondarja ta' issa hemm ħafna suġġetti. U tajjeb li tkun taf dawk l-affarijiet għax dawk tkunu basic life skills. Kollok bżonnhom ħafna fil-ħajja. Issa fis-sekondarja pereżempju hemm il-fashion design, hemm hairdressing, pereżempju hemm engineering. Kif għal Brian minn flok tmux iskola apposta tista' tmur scouts. Jien umur u jgħiduna ħafna minn dawn. Per eżempju kif tagħmel nar, per eżempju dil-ġimgħa kellna fire and cooking is-sibt li għada. U per eżempju ħajħduna nistadu, jagħmlulna camping u tista' tibda minn 5 snin. Tibda beaver u mbagħad cub, troop, rover, venture u mbagħad tista' titla leader. Okay. Veru, scouts veru jagħmel affarijiet interessanti ħafna. U wkoll it-tests huma tajbin biex tkun taf inti fejn wasalt fl-istudju. Proset. Kemm taf. Ekku, kultant ngħidu speċjal ma jkollokx eżami jew test ma tistudjax u hija verità. Anke minn vera jħobb jistudja xorta ma tantx. Jekk ma jkollokx xi test jew hekk ħataqbad tmur tistudja hekk għal xejn. Ħafna drabi dejjem ikollok anke ma jkollokx wieħed ġej fil-viċin ma taf li eventually ħajkollok bżonn. Ma tantx ikun farallhom l-eżamijiet. Mhux hekk. Ġifieri importanti ħafna li speċi aħna anke kif qed intom nkunu nafu fiex qegħdin. Mhux hekk għax hekk inti inutli tavvanza għal livelli ieħor jekk dan il-livell għadek ma forsi m'intix konfidenti fih, mhux hekk. Brian, konklużjoni minn naħa tiegħek. Konklużjoni, il-ħajja mimli eżamijiet. L-iskola ħafna drabi qed tippreparana. Semmejna wkoll apparti l-iskola scouts. Semmejna nurseries u postijiet oħrajn fejn aħna l-ħin kollu qegħdin nitalmu. L-importanti temnu fikom infuskom u dak li tixtiequ issiru jgħidulkom xejdulkom ta' madwarkom, ovvjament tisma' l-opinjonijiet, imma tkompli taħdem biex jirnexxilek dak li tixtieq inti. Ħalli tkun kontent u tkompli miex il-qoddim. Ekku, juma ħanżit xejn, għax maġbitni ħafna, kull ma ħanamel ħannatikom dawn il-kodba, għanna daw il-comic books miktubin pinġija minn Din Fenek li huwa għallim tal-istudji soċjali, huma vera sbieħ huma relatati ma' stejjer u ġrajiet li ġraw fl-iskejjel daw fej jgħallem din propju din u fej kien imur bħala studentu wkoll. Vera jiġbukom il-comics. Anyway, noċ. Dan għalik raba wieħed is-santuħ l-ser fil-kas. Li ġaba ma' unek. Grazzi ħafna, grazzi tal-li ġejtu għawnek kif mortu taħsib tajjeb. Tajjeb mortu Aisha.
Xkaħixa kienet vera ċitata, Ma tantx baqgħet imma x'tkellmet sew veru. Proset ħafna, proset kemm tom hekk dedikati anke għall-iskola vera kellna diskussjoni vera sabiħa u interessanti. Dak kien il-podcast tal-lum, l-aħħar podcast għal din is-sena. Se naraw forsi s-sena d-dieħla jerġa' jkollna nerġgħu narawkom, imma nirringrazzjawkom tal-li kontu magħna. Ciao ciao.